70% tax-xogħlijiet infrastrutturali tal-proġett ta' Triq Sant'Andrea fis-Swieqi huma lesti. F'aġġornament lill-midja fl-Uffiċini ta' Infrastructure Malta ingħataw dettalji dwar ix-xogħlijiet li tlestew sa issa u l-ħidma ppjanata għal ġimgħat li ġejjin. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon qal li fil-ġimgħat li ġejjin mistennija jibdew jinfetħu partijiet tal-proġett għas-sewwieqa wara li fl-aħħar ġimgħat sar xogħol ta' mogħdija ta' servizzi, tqejjid ta' pajpijiet tal-ilma u sistemi għal ġbir tal-ilma tax-xita. Kompla dej ukoll it-tqejjid ta' walk-through culverts biex tissaħħaħ id-distribuzzjoni tal-elettriku fiż-żona. Meta tagħmel diversion daqsxejn massiva kif seħħ xi 3 ġimgħat ilu, dejjem se jkun hemm dawk il-ftit jiem ta' diffikultà sakemm in-nies jidhrew. Illum nistgħu ngħidu li l-erja indrat u għaliex sibna kooperazzjoni kemm tal-pubbliku, kemm tar-residenti u stakeholders oħrajn bħall-Kunsill Lokali stajna nagħtu iżjed areas lill-kuntratturi biex jaħdmu fihom. Fil-jiem li ġejjin se jitkompla x-xogħol ta' asfalt, jitpoġġew il-crash barriers u jiġu installati sistemi ġodda ta' dwal tat-traffiku, kemm għall-vetturi u kif ukoll għal min juża triq bil-mixi jew bir-rota. Il-fażi li jmiss se tara l-ammont ta' asfalt, l-areas jiġu kkaverjati bl-asfalt, imma ovvjament l-asfalt hija l-aħħar fażi. Ikunu saru ħafna xogħlijiet preparatorji ta' servizzi culvert, sistema tal-ilma. Imbagħad nibdew naraw il-crash barriers biex imbagħad inkunu nistgħu waslu il-proġett għad komplija tiegħu. Dan il-proġett huwa investiment ieħor maġġuri tal-Aġenzija biex tiġi indirizzata l-isfida tat-traffiku fl-inħawi u jinvolvi xogħlijiet infrastrutturali mill-qiegħ. Fit-triq se jitħawlu mijiet ta' siġar u arbuxelli. Il-proġett li mistenni jkun lest sa frar li ġej isegwi roundabout ġdida f'Salib it-Toroq bejn Triq Sant'Andrea u f'High Ridge fis-Swieq istess.